xartejn u kważi 8 xhur ilu it-tifel kellu brain hemorrhage u kienet qawwija immens ġifieri u fix ħin it-tobba tawna indikazzjoni illi ma hemmx hope. Aħna tajna l-kunsens tagħna biex l-organi tiegħu kunu jistgħu jgħaddu għal ħadd ieħor. Ftit tal-ġimgħat wara mill-ewwel ħassejt minħabba l-esperjenza tagħna personali li għaddejna minnha il-bżonn illi ikun hemm xi ħaġa biex tgħin nies oħrajn bħal min qed jirċievi u nirċieva l-organi tat-tifel tagħna Dru u anke bħala support u edukazzjoni biex min jgħaddi mill-esperjenza li għaddejna minnha aħna bħalma qabilna għaddew ħadd ieħor forsi jkollu daqsxejn iktar support u jkollu daqsxejn iktar informazzjoni biex tgħinu jikkumbatti s-sitwazzjoni. Fl-istess ħin biex ma jkunx hemm duplication ta' xogħol u enerġija moħlija konna ingħaqadna mal-Transplant Support Group li kellhom esperjenza ta' 20 sena f'dan il-qasam. U hemmhekk nedejna din il-kampanja flimkien. Bażikament tant ġrat malajr, tant jisni taf kif it-tnejn li aħna fil-li qed tispera, fil-li tuk l-aħbar, fil-li tittieħu deċiżjoni, illi asnaf dak il-ħin kemm kienet faċli jew diffiċli, imma naf li kienet stint. Kienet awtomatika. Issu xi ħadd tafas li buttuna u speċi ta' għattilhom jekk vera m'hemmx hope insalvaw li nistgħu. Fil-fatt laqqas biss it-tobba laħqu saqsewa għall-organi għaltilhom qabel. Eżatt, mela l-ewwel reaction insalvaw li nistgħu, it-tieni reaction jgħix ħadd ieħor.